Il-ġimgħa filgħodu se jitlaqqa l-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali biex l-imsieħba soċjali jaqblu fuq data ta' meta l-Kunsill se jitratta s-sitwazzjoni fil-Libja. Din id-deċiżjoni ttieħdet wara appell mill-Assoċjazzjoni Maltija ta' min iħaddem. Il-Gvern ħabbar li għal-laqgħa tal-MCSD li se titratta s-sitwazzjoni fil-Libja se jattendi wkoll il-Prim Ministru Lorenz Gonzi. Il-ġartju taqbel li s-sitwazzjoni tkun diskussa f'dan il-Kunsill bid-Direttur Ġenerali Vince Farrugia jgħid li l-pajjiż għandu jkollu strateġija. Sal-iżmien li niddiskutu l-Libja, jekk hux issa immedjatament jew nħallu ftit żmien jgħaddi sakemm jiżviluppaw l-affarijiet, imma definitely we have to have a strategy li ngħid hemm ħafna opportunitajiet we back that claim. Min-naħa l-oħra l-President tal-Kamra tal-Kummerċ Tankred Tabone qal li ma jarax għalfejn is-sitwazzjoni fil-Libja għandha tkun diskussa fl-MCSD. La darba l-investiment li hemm fil-Libja huma kollha privati. L-investiment li hemm fil-Libja huwa kollu privat. Jiġifieri ħnajdu aħna tal-employers. Ma nistax nifhem personalment x'jista' jiġi diskuss fl-MCSD rigward partikolarment preżentament rigward il-Libja. Min eżerċizzju li għamlet il-Malta Enterprise dwar l-impatt li qed ikollha l-kriżi fil-Libja fuq pajjiżna ħareġ li fejn tidħol biss l-esportazzjoni intlaqtu 228 kumpanija u negozji Maltin li bejniethom għandhom jieħdu fi ħlasijiet pendenti ta' madwar 9 miljun euro. Wara diskussjoni fil-Parlament li saret f'Mejju li għadda, il-kelliem ewlieni laburista tal-Finanzi Carmen Ovella kien ippropona li jitwaqqaf kumitat parlamentari biex jiddiskuti kif in-negozji Maltin b'investiment fil-Libja jistgħu jkunu mejjuna. Madankollu dwar din il-proposta, il-Gvern baqa' ma rreaġixxiex.